Min kemila li twafqet l-Aġenzija Infrastruttura Malta lura fis-sajf tas-sena 2018, imnew minn ġdid u sar titjib f-709 toroq, fosthom dawk residenzjali u rurali li jfisser li tlestew medja ta' aktar minn 4 toroq fil-ġimgħa. Waqt żjara fiż-żona tas-sajt għall-finnaxxar fejn għaddej il-bini mill-ġdid ta' 13 il-triq residenzjali, Infrastruttura Malta konfermat li mill-bidu ta' din is-sena l-esiet ix-xogħlijiet f'123 triq residenzjali u 71 triq oħra qalb il-kampanja. Flimkien joddu ma' 52 km ta' toroq aħjar, b'37 km ta' bankini ġodda u 122 km ta' katusi, pajpijiet u kejbils ġodda tad-distribuzzjoni tas-servizzi taħt l-art. Sabiex tlestew il-bini mill-ġdid tagħhom, il-kuntratturi użaw ukoll 91 tonnellata ta' asfalt u konkos. 713 il-triq residenzjali li l-Aġenzija qed tirranġa f'din iż-żona huma lesti li fall-aħħar saf ta' asfalt li se jsir meta t-toroq l-oħra ma' ġenbhom ikunu lesti wkoll. Bekk il-wiċċ finali jkun sħiħ minn triqa l-oħra mingħajr fili fl-asfalt ħalli jservi aktar fit-tul. Id-Direttur Eżekuttiv ta' Infrastruttura Malta il-Perit Raffael Abdilla spjega li l-ħidma f'dawn it-toroq baqgħet għaddejja minkejja l-Aġenzija kienet impenjata li tlesti fil-ħin uħud mill-akbar proġetti infrastrutturali li qatt saru f'pajjiżna. Primarjament il-ġunction tal-Marsa u l-mini ta' Santa Lucia. Dawn it-toroq iservu l-pubbliku fil-lokalitajiet mhux bħal proġetti l-kbar. Bejħet ieħor fuq it-tliet snin li la taħdem Infrastructure Malta għamilna medja ta' 4 toroq fil-ġimgħa. Din is-sena lestejna 123 triq li huma residenzjali u 71 triq rurali. Il-Ministru għall-Infrastruttura Ian Borch spjega li dawn it-toroq huma parti mill-pjan nazzjonali ta' 700 miljun euro fuq medda ta' 7 snin. Il-Kunsill qatt ma jingħataw il-flus biex jagħmlu t-toroq kollha, fil-fatt l-iktar li dejjem setgħu jagħmlu maintenance u mbagħad ifadlu biex forsi jagħmlu triq jew tnejn f'sena. Hawnhekk qed nitkellmu fuq 13 il triq f'żona waħda.